tfaħħar innu il-Magnificat ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej paġna 17. Ippruvaw ritornellu vers wieħed minnu. F'xandira diretta mir-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex, inselmulkom u nilqgħukom għal din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Is-sena liturġika tal-Knisja għal darb'oħra tasal għat-tmiem tagħha b'din il-festa. Festa illi l-Knisja mad-dinja kollha tagħmel sabiex tiċċelebra lis-Sultan rebbieħ tagħha, Ġesu Kristu, fuq is-salib. Il-Vanġelu li qed nisimgħu f'dan il-ħadd fil-liturġija tal-kelma huwa appuntu il-Vanġelu ta' Ġesu fuq is-salib biex il-Knisja tfakkarna bl-aktar mod elokwenti illi s-saltna ta' Ġesu mhix is-saltna ta' din id-dinja jew bħal ta' slaten tal-bnedmin, imma is-saltna illi huwa imexxi bl-imħabba u blotja tiegħu innifsu. Matul din is-sena pastorali, Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tiffoka fuq il-kelma ta' Alla. Diversi huma l-inizjattivi li diġà jittieħdu u qed ikomplu jittieħdu sabiex il-kelma tkun tassew fiċ-ċentru tal-attenzjoni tal-komunità illi temmen. Dejjem imdawla mill-Vanġelu ta' Emmaus, il-Knisja f'Għawdex din is-sena qed tiftakar li Ġesu lil dawk iż-żewġ dixxiepli li kienu daqshekk mifxula wara il-mewt tiegħu beda ifissrilhom l-Iskrittura waqt li mexa magħhom fit-triq. U għalhekk anki f'din l-ottika iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla sejra tfakkarna fl-importanza li l-komunità tisma' il-kelma mingħand is-Sultan tagħha. It-tema li intażlet għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla li hija ċelebrazzjoni tal-kelma, mhux qudiesa. Hija ċelebrazzjoni madwar il-kelma tal-Alla, is-smieħ u t-tifsira ta' din il-kelma hija mnebħa mill-Vanġelu skont San Mark, kapitlu 1, vers 22. Beda jgħallimhom bħal wieħed illi għandu is-seta. Silta minn dan il-Vanġelu illi tfakkarna kif Ġesu propju quddiem il-ġemgħa illi kienet tisimgħu jgħallem b'seta illi m'għandhomx il-bqija tal-mexxejja tal-bnedmin. Din hija s-saltna ta' Ġesu, dan huwa l-mod kif Ġesu isaltan bħala sultan. L-awtorità tiegħu hija awtorità illi ma ssiba fl-ebda mexxej ieħor ta' din id-dinja, għax is-seta tiegħu mhix biss seta ta' bniedem imma s-seta ta' Alla nnifsu. Spiritualità djoċesi tagħna inġeddu l-fedeltà u l-fidi lejn Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Iċ-ċelebrazzjoni kollha se ddur madwar il-qawwa u l-essenzjalità tal-kelma ta' Alla fil-ħajja tan-Nisrani. Infatti, it-tema taċ-ċelebrazzjoni ta' din is-sena mibnija fuq sentenza mill-Vanġelu skont San Mark. Beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta. Dan kollu qed isir fid-dawl tal-pjan pastorali tad-djoċesi għal din is-sena, iċċentrat fuq il-kelma ta' Alla, u beda jfissrilhom l-Iskrittura. Inħeġġukom ħafna sabiex tagħmlu użu mill-libret li għandkom fil-bankijiet biex flimkien nagħmlu talba ħerqana lil Alla biex inħossu dejjem aktar il-bżonn tas-smieħ tal-kelma tiegħu.
Għalhekk inqumu bil-wifqa biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni. Minn fuq il-libret, paġna 3. Il-Kor Ġeoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorian Portelli sejjer janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla li għaliha preżenti rappreżentanza tas-sew sabiħa mill-15 il-komunità parrokjali fid-Djoċesi ta' Għawdex barra naturalment bosta insara oħra. Tibda l-proċessjoni tal-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni u aħna nieħdu l-okkażjoni wkoll biex waqt li tistgħu taraw ukoll inkwadratura tal-kelma ta' Alla li timxi mollija fl-idejn propju ta' diaknu waqt din il-proċessjoni illi fija wkoll jimxi l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma li se jmixxi din iċ-ċelebrazzjoni. Aħna nsellmu lil dawk illi qed jingħaqdu magħna kemm permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, YouTube u Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex u wkoll it-telespettaturi ta' Shake Television. Ejjew flimkien mal-kor nilqgħu l-kelma ta' Alla, l-preżenza ta' Alla f'nofs il-poplu tiegħu fil-kelma li hija ibnu innifsu. Il-kant tal-bidu, il-kelma tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Inġbarna hawn flimkien biex nisimgħu il-kelma setana tas-Sultan tagħna li hu l-Mulej Ġesu li jkellimna mod partikulari minn fuq it-tron tiegħu tas-salib. Jew niftħu l-moħħ u l-qalb tagħna llejla biex nilqgħu din il-kelma illi bija irid isalvana. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int bi kliem il-profeta qedtilna li l-kelma tiegħek tinżel bħax-xita u tagħmel il-frott. Iftħilna qalbna sabiex nisimgħu il-kelma tiegħek b'qalb tajba u sinċira. Nożżuha u nagħmlu l-frott billi nżommu sħiħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew mal-kor inkantaw dak li l-poplu ta' Iżrael sal-lum għadu jani lil-mulej biex ikompli jagħtih ix-xewqa u l-ħeġġa għas-smieħ u r-riflessjoni tal-kelma setana tiegħu.
Wara ser nisimgħu żewġ siltiet mill-Iskrittura mqazza. Fl-ewwel qari ser nisimgħu silta mill-ktieb ta' Nehemija fejn naraw deskrizzjoni tal-ewwel ċelebrazzjoni tal-kelma. Quddiem ix-xandir tal-kelma għajnejn il-poplu kważi jimtlew bidmuħ ta' ferħ u flimkien iwieġeb Amen. Isma' Israel, isma' dan il-klim kollu tiegħi, il-mulej huwa Alla tagħna, il-mulej huwa wieħed. Biex inti tibsa mill-mulej tiegħek għal-omru kollu isma' Israel u ħares dawn il-kmandamenti biex inti tgħix bħalma wedek il-mulej Alla Alla fil-ktieb tad-Deuteronomju lil poplu sabiex jisma' il-kelma tiegħu xema Iżrael. U issa silta mill-ktieb tal-profeta Nehemija, kapitlu 8. Nehemija kien l-ewwel tas-7 xahar u Eżdra il-qassis ġib il-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisemgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar ara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li kien hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Imbagħad Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wieqfa u Eżdra bierek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bidejh merfewwin il fuq wieġeb Amen, Amen. U nxteħtu għarkubtejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Imbagħad il-gvernatur Eżdra, il-qassis u skriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha: dan hu jum qaddis ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux għax il-poplu kollu kien infexx jibki meta sema' kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom: morru u kulu laħam imsemmen u jxorbu imbit ħelu. U lil dak li ma ħejjewlu xejn
ibatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. La ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Bħala tweġiba l-kelma li għadna kemm smajna, inkantaw mal-kor Ruħi Jaċċana. Nitolbu. U Alla, li trid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu li jarfu l-verità. Ħares lejn il-ħsad kbir tiegħek u ibad ħaddiem għalih biex l-Evanġelju jixxandar lil bnedmin kollha sa mal-poplu tiegħek jinġabar għal kelma tal-ħajja u jissaħħaħ bis-sagramenti tiegħek u hekk jimxi l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni u l-imħabba bi Kristu Sidna. Fit-tieni silta meħuda mit-tieni jitra ta' San Pawl lil Timotju, San Pawl ifakkar lil Timotju x'inhu l-iskop tal-kelma ta' Alla fil-ħajja tagħna. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, ibqa' miexi f'dak li tgħallimt u emmint bisħieħ. Għax taf minant min tgħallimtu. U għax sa minn żoritek sirt mitħla tal-kotba mqazza li jistgħu jagħtuk l-erf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwem fis-sewwa biex hekk il-bniedem ta' Alla jkun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Il-kelma tal-mulej. Ejjew flimkien mal-kor inwieġbu bis-Psalm 18 billi nkantaw il-versett
mulej inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-kmandamenti tal-mulej safi u jitawa l-għajnen. Il-biża tal-mulej sinċir u jibħal dejjem. Il-ġudizzi tal-mulej sewwa u mseta għal kollox. Mulej inti għandek il-kliem tal-ħajja tal-dejjem. Eżes middeb l-aktar fin. Ola mill-lasil u mill-tar ta' xeda. Mulej inti għandek il-kliem tal-ħajja tal-dejjem. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. O Alla, ħares lejn il-wiċċ ta' Kristu ibnek u għamel li permezz tal-kelma setana tiegħu il-ġnus kollha minn tarfa l-ieħor tad-dinja jiksbu s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Nibqgħu bil-wifqa. Fil-Vanġelu moħut minn San Luqa se nisimgħu ir-rakkont tas-sajda mirakoluża. Waqt li nkantaw mal-koll Alleluja, nassistu għall-proċessjoni bl-Evanġelarju. Wara ix-xandir tal-Vanġelu, nibqgħu bil-wifqa biex nieħdu l-barka bil-kelma ta' Alla. F'din l-ewwel parti taċ-ċelebrazzjoni tal-kelma tal-lejla, għajnejna, qalbna u dnejna daru mal-ambone post ċentrali fl-awla liturġika illi id-Djoċesi ta' Għawdex diġà ffukat fuq u sa mill-bidu ta' din is-sena pastorali meta xxandret ukoll l-ittra pastorali tal-Isqof dwar l-istess suġġett f'Settembru-Ottubru. Smajna kemm mit-Testament il-Qadim il-Ktieb ta' Nehemija u mit-Testament il-Ġdid l-Ittri ta' San Pawl. Intom dawk li tgħixu
mux tisimaw bis u tqarqu bikom infuskom. Alleluja, alleluja. Wara ix-xandir ta' dawk iż-żewġ siltiet mit-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid, issa qed nilmħu lid-Djaknu Metju Bajjada li jieħu l-Evanġelarju fuq l-ambonja biex minn hemmhekk tixxandrilna il-kelma ta' Alla mill-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 5. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba il-kotra bdiet tross fuqu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġennesaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ix-xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmum u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun: aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbiek tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmun u qallu: Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li x-xbiek tagħhom kienu għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma rirqux. Xmum Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dak kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u lied Żebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: Tibżax, minn issa l quddiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Smajna ir-rakkont tas-sajda mirakoluża minn kapitlu 5 tal-Vanġelu skont San Luqa. Ġesu lill-apostli tiegħu jagħmilhom sajjida tal-bnedmin u dan permezz tal-kelma illi hija l-proposta l-aktar sabiħa illi l-bniedem ta' Alla jista' jagħmel lil ħutu il-bnedmin. Waqt il-kant tal-Alleluja mill-ġdid, l-isqof Anton Tewma ibirek lill-miġema bil-ktib tal-Vanġelu li għandu prominenza f'kull ċelebrazzjoni tal-kelma, speċjalment il-lejla. U parti minn kull liturġija tal-kelma hija appuntu ir-riflessjoni l-omelija li jagħmel ir-raj spiritwali ta' Djoċesja li nisimgħu l-isqof tagħna Anton Tewma f'din l-omelija tal-lejla. Fl-ewwel qari smajna kif in-nies meta semgħu il-kelma tal-Alla ma waqfux, jibku u jolfqu. Aħna meta nibku nolfqu. Meta dak li jiġri jkun jinvolvina u nkunu parti mill-istorja. Kemm ta' ferħ kif ukoll ta' niket. Jekk tmur fuq xena ta' inċident u tara lil xi ħadd jibki tinduna li hu involut mill-qrib. U l-istess fil-okkażjonijiet tal-ferħ. Aħna nibku u nolfqu meta nkunu involuti 100%. Il-poplu tal-Alla ħassu involut 100% u jisma' l-kelma. Għax il-kelma kienet għalih. Il-poplu fehem li din il-kelma hi kelma ta' salvazzjoni.
il-kelma ta' ħelsien kif qalilna San Pawl fit-tieni qari li smajna. U l-Vanġelu b'mod sabiħ u tarġa waħda wara l-oħra jurina kif verament il-kelma hija s-salvazzjoni. Mhux flajru, imma ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-Vanġelu jibda b'sentenza qawwija. U l-kotra kienet tross fuq Ġesu biex tisma' l-kelma tal-li. Immaġinaw għax-xena. Diġà din l-ewwel sentenza tgħidilna ħafna. X'kienet tfisser il-kelma tal-la? Ħirġa minn fuq xoftejn Ġesu għal dawk li kienu jisimgħuha. Għaliex kienu jrossu fuqu biex jisimgħuha. Forsi għall-istess raġuni li minħabba fija aħna qegħdin hawn biex nisimgħu din il-kelma li jissalvana. Aħna nużaw il-kelma salvazzjoni li ma tantx tiftihem. Il-kelma salvazzjoni tfisser is-saħħa tal-bniedem. Is-saħħa fiżika, is-saħħa mentali, is-saħħa tal-qalb, is-saħħa sħiħa tal-bniedem. Il-kelma tagħti s-saħħa lill-bniedem, lill-bniedem sħiħ. Imma fil-waqt li l-kotra kienet tross fuq Ġesu biex tisma' l-kelma, kien hemm is-sajjieda li kienu għadhom deħlin wara lejl jistadu, qegħdin jagħmlu l-iktar xogħol antipatiku li jista' jagħmel sajjied li jnadda fi xbiki, ix-xibka li tiġbor fija ħafna ħmieġ. Immaġinaw ix-xibka ta' tkaxkejr tiġbed magħha kollox. U biex taqgħod qegħdin inatfu x-xibka wara li jagħmlu lejl, jitħab tgħidilna l-Vanġelu u fuq kollox mingħajr ma qabdu xejn. Immaġinaw lil Pietru u s-sajjieda sħabu. U nixtieq li f'din id-dajsa vojta u f'din ix-xibka maħmuġa impoġġu il-frustrazzjonijiet tagħna. Inpoġġu l-inkwiet tagħna bħalissa. Inpoġġu l-vojt tagħna. Diffikultajiet ta' saħħa, diffikultajiet ta' relazzjonijiet, frustrazzjonijiet li jiġu minħabba t-tfal tagħna, diffikultajiet ekonomiċi, problemi ta' inġustizzja, problemi mal-ħbieb jew mal-ġirien. Kulħadd ipoġġi f'dik id-dajsa l-vojta il-vojt tiegħu. U f'dik ix-xibka maħmuġa it-taħbit tiegħu. Immaġinaw lil dawn li għadhom kif waslu fuq ix-xatt l-emozzjonijiet u s-sentimenti li kienu qegħdin jippruvaw. Waqt li Ġesu qiegħed f'ġenb imdawwar bin-nies. Min jaf ġie moħħ Pietru. Dar Rabbi, da sewwa, kemm jaf jitkellem, ma jafx il-problemi tal-ħajja li ma huma tassew. Ma jafx verament id-diffikultajiet tal-bniedem li ma huma. Il-Knisja, is-saċerdoti fil-laqgħat il-kelma tal-Alla, kemm tgħid affarijiet sbieħ, imma kemm huma l-bogħod mir-realtà. Kemm huma l-bogħod mid-diffikultajiet tal-ħajja tagħna. Ibqgħu ċerti li dan kollu flimkien madwejja frustrazzjoni kif ukoll rabja kienu għaddejjin minn moħħ ta' Pietru u sħabu s-sajjieda. Imma tiġri xi ħaġa. Ġesu jagħmilha ta' wiċċu tost. U ħafna drabi dan hu l-ewwel impatt fil-mixja tal-fidi. Ġesu jidħol kultant b'mod goff u jitlob lil Pietru biex jitla' fuq id-dajsa tiegħu. Nistgħu nimmaġinaw x'seta' ħass Pietru dak il-ħin. Sentimenti mħalta ta' rabja, imma fl-istess waqt
sentimenti wkoll ta' ferħ. Iħossu li ġi magħżul minn dan li mallem. Iħossu li l-għajnejn tal-imallem iltaqgħu mal-għajnejn tiegħu. Iltaqgħu mad-dgħajsa tiegħu. Dan li mallem jixtieq jidħol fil-ħajja tiegħu b'xi mod. U Pietru jagħtih iċ-ċans. U Ġesu jitla' fuq id-dgħajsa biex wassal il-kelma. Imma sal-Luqa ma jgħidilniex qal minn fuq id-dgħajsa. Għax mhux l-iskop ta' sal-Luqa li jgħidilna dwar x'qal Ġesu. Imma l-iskop ta' sal-Luqa u li jurina kemm qawwija il-kelma ta' Ġesu. U wara li temm il-predikazzjoni tiegħu li ma nafux kienet, idur fuq Pietru u jgħidlu Piet. Aqdef il-barra fil-font u mor stat. Ħejji ruħek għas-sajt. Immaġinaw Pietru dak il-ħin. Pietru illi kien sajjied bi professjoni, forsi ġej minn familja ta' sajjieda, ħajtu kollha fl-għadira tal-Galilija, ħajtu kollha ma' xbieki, jaf kull ċaka u kull roqa ilma li hemm fl-għadira tal-Galilija, qiegħed jisma' lil dan ir-rabbi li ġej minn Nazaret, ġej minn post fejn m'hemmx baħar, għal dak iż-żmien Nazaret kien fil-bogħod. U qiegħed jgħallmu dan ir-rabbi jkun ardejt tant illi jgħallem lil Pietru sajjied il-mod ta' kif jistat. Ippruvaw immaġinaw ftejt is-sentimenti ta' dan ir-raġel li jistgħu jkunu s-sentimenti tagħna meta l-kelma li nkunu smajna taħbad, tiskontra, tidħol f'konflitt ma' kif nirraġunaw aħna, ma' kif ikunu ppjanajna aħna, ma' kif jidrilna aħna li hu l-aħjar, ma' kif is-soltu nagħmlu aħna, ma' kif dejjem tallimna nagħmlu. Meta din il-kelma ta' Ġesu tispiċċa tkun għalina stramba, straordinarja, tfixkilna. U hawn għandna għażla x'nagħmlu. L-għażla li kellu jagħmel Pietru. Inħalli warajja l-intelligenza tiegħi, il-kapaċitajiet tiegħi, inwarrab fil-ġenb l-skills tiegħi, l-istrateġiji tiegħi, il-manuvri tiegħi, it-tħabbil ta' moħħi u nafda fuq din il-kelma jew inkella inwarrab il-kelma. Ma nagħtix każ ta' dak li qed jgħidli li mallem u nagħmel ta' rasi. U din il-għażla li kellu jagħmel Pietru. U hija l-għażla li jkollna nagħmlu aħna, kull wieħed u kull waħda minna. Meta l-kelma u spiss jiġri taħbad mal-mod ta' kif nirraġunaw aħna. Ħafna drabi aħna nimmaġinaw li aħna s-sidien tal-ħajja. Aħna nimmaġinaw li nistgħu nikkontrollaw il-ġrajiet. U nirribellaw, nirrabjaw meta dan ma jirnexxilniex. Nieħdu għalina, nweġġu u neħduha kontra Alla meta ma jagħmilx dak li rridu aħna. Forsi il-Vanġelu tal-lum u ċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, Kristu, s-Sultan tagħna, trid tagħtina mod ieħor ta' kif norjentaw, ta' kif ngħixu l-ħajja tagħna. Iwa, kull wieħed u kull waħda minna għandna il-mod tagħna, l-idejat tagħna. U naqgħu fiha spiss li naħsbu li aħna s-sidien ta' kull mument ta' ħajjitna.
aħna minna jiddependi kollox u ninsew illi hu s-sultan u r-raj u nsibuha bitqila biex inċedu, nsibuha bitqila biex inħallu fidejh. U f'dak il-mument bħal Pietru aħna msejħin nagħmlu qabża fid-dlam, ġennata. Aħna msejħin nagħmlu ġennata, qabża fid-dlam u nafdaw fuq il-kelma ta' Ġesu li nisimgħu. U dan li għamel Pietru. U l-istorja nafu kif tispiċċa. Nafu li Pietru ma jiddispjaċiex. Forsi aħna qegħdin fis-sitwazzjoni li fija kien Pietru meta sema' lil Ġesu jgħidlu fuq il-kelma tiegħi. Itfa' ġbik. Aqde fil-barra fil-fond. U qegħdin naħsbuha jekk nisimgħux mill-vuċijiet ta' rasna tas-sentimenti tagħna, mill-vuċijiet tal-oħrajn ta' madwarna, min jaf Pietru kemm ħares madwaru biex jara r-reazzjoni tas-sajjieda l-oħra, huma jisimgħuh jiddjaloga ma' Ġesu. U li kien iqis lilu nnifsu bħala wieħed mill-aħjar fil-professjoni tiegħu. Meta jiġi mibgħut propju jagħmel sajda f'nofsinhar fid-dawl tax-xemx. Meta l-ħut jinżel fil-qiegħ tal-baħar. Meta l-ħut ma jibqax fil-wiċċ. F'nofsinhar il-ħin illi fih ħadd ma jmur jistat u lil ħadd ma tara jistat. Imma Pietru u hawnhu l-kuraġġ tiegħu. U hawnhi l-umiltà tiegħu. U hawnhi l-ispavalderija tiegħu, il-ġennata tiegħu. Fuq il-kelma tiegħek nitfa' xbik. U sallu hawnhekk jurina l-effett qawwi li tħalli l-kelma meta aħna nħallu fil-ġenb l-idea tagħna, inħallu fil-ġenb il-konvinzjonijiet tagħna personali, inħallu fil-ġenb l-idea li aħna qegħdin fil-kontroll u nintelqu fidejn Alla. Nintelqu fidejn il-kelma ta' Alla. Jgħidilna l-Vanġelu li tant qabduħut li mlew żewġ dajjes. U xi tkun ir-reazzjoni ta' Pietru? Ir-reazzjoni ta' Pietru tkun li jħossu midneb u li l-Ġesu jdur fuq u jgħidu dbiet minni għax jiena midneb. Dbiet minni għax jiena midneb. Hija reazzjoni ta' kull bniedem li jkun saba bitqila biex jafda fil-kelma ta' Ġesu u wara li jkun fada fih jagħmel esperjenza tal-milja, tal-qlieħ tal-grazzja, tal-għajnuna li jkun kiseb mingħand il-mulej u jiddispjaċih għaliex ma jkunx fada fih ħafna qabel. Imma mhux biss, hija wkoll ir-reazzjoni ta' kull min hu msejjaħ minn Alla. Hija reazzjoni ta' diversi personaġġi li jinsibu fil-kotba mqazza fl-Iskrittura. Ir-reazzjoni ta' Mosè meta Alla jsejjaħlu, meta Alla jidħol fid-dialogu miegħu. Jiena m'iniex kapaċi nitkellem, intemtem, kif jista' jkun li mmur jien insalva neħlislek lil poplu mill-Eġittu. Hija r-reazzjoni ta' Abraham, hija r-reazzjoni ta' Iżajija, ta' Ġeremija. Għadni żgħir Ġeremija jgħidlu, m'iniex kapaċi. Imma fl-istess waqt hija reazzjoni illi turi l-bogħod, id-distanza li hemm bejn il-limiti tagħna, bejn iċ-ċkunija tagħna u bejn il-kobor ta' Alla li nindunaw bih meta aħna nafdaw tassew fil-kelma tiegħu. Meta aħna nafdaw tassew fil-kelma tiegħu. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn il-kalkoli, fejn ir-raġunamenti, fejn il-loġika, fejn ix-xjenza qiegħda tieħu post mhux biss Alla imma saħansitra l-bniedem.
ix-xjenza, ir-raġuni, il-loġika daru kontra l-istess bniedem. Aħna u noqorbu kif tafu intom. Aħna u noqorbu biex f'pajjiżna tidħol liġi li taħodha kontra l-istess bniedem. Kemm fit-tnissil tiegħu kif ukoll fl-aħħar ta' ħajtu. Ejjew aħna l-insara, ejjew aħna l-Kristjani inkunu dawl f'dan id-dlam, inkunu ħajja f'din il-mewt, inkunu tama f'din id-disperazzjoni, inkunu direzzjoni lejn il-kuraġġ u l-qawwa, lejn it-tama ta' Ġesu u mhux lejn il-qtuħ ta' qalb li fih tista' twassalna l-loġika tal-bniedem, ir-raġuni tal-bniedem. Ejjew il-koll kemm aħna li nisimgħu il-kelma, ejjew inħallu l-kelma tmexxina, ejjew nafdaw tassew f'din il-kelma. Ejjew ma nħallux il-raġuni tagħna, ir-raġuni umana stess, id-dowr kontra tagħna, kontra l-bniedem. Sfortunatament, jekk aħna nirriflettu ftit, nindunaw li dan hu li qed jiġri. Bir-raġuni tagħna stess, aħna qegħdin induru kontra tagħna nfusna. Ejjew nagħmlu kull ma nistgħu ħalli ngħinu lil min qiegħed isiba bitqila, lil min għandu diffikultajiet biex jagħti dawl lil ħajja li qiegħed iġorr fil-ġewf. Ejjew naqbdu din id-direzzjoni, direzzjoni ta' tama, direzzjoni ta' ħajja u mhux direzzjoni ta' eluq, direzzjoni ta' mewt. Ejjew noħolqu ambjenti u mentalità, ejjew noħolqu fina ġenerożità li twassal lill-anzjani tagħna li jkunu kuntenti bl-anzjanità tagħhom anki jekk ma jistgħux jitħarku, anki jekk kultant id-batija iġġalhom jaqtgħu qalbhom. Ejjew bil-preżenza tagħna, ejjew bil-imħabba tagħna, bil-kura tagħna, bil-ġenerożità tagħna nerġgħu niskopru dawn il-valuri l-kbar tal-kelma tal-Alla u nkunu ngħinu aħna bħala Kristjani f'din il-mentalità Ewropea tal-mewt, nkunu ngħinu favur il-ħajja u nkunu tassew sodditi jew aħjar ulijiet ta' dan is-sultan tagħna il-Mulej Ġesu, illi biex inti tgħix, biex jiena ngħix, biex id-dajsa tiegħi tkun mimlija, biex id-dajsa tiegħek tkun mimlija u biex ix-xibka tiegħek tkun nadifa saħansitra ta' ħajtu għalija fuq is-salib. Smajna hemmhekk ir-riflessjoni sabiħa imsejsa fuq is-silta tal-Vanġelu skont San Luqa li smajna ftit qabel mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma, riflessjoni li fija ispirat propju mill-ġejja tas-sajda mirakoluża u l-missjoni mogħtija lil Pietru u l-Apostli fakkarna fiċ-ċentralità tal-kelma tal-kelma illi għandha effett qawwi xi tħalli fuq il-ħajja tal-bniedem meta dan jiftħilha il-qalb tiegħu. Fakkarna biex impoġġu mill-ġdid kif kien diġà stedinna fl-ittra pastorali il-kelma ta' Alla fiċ-ċentru tal-komunitajiet tagħna. Kull bil-wifqa u inkantaw flimkien mal-kor kull kelma tiegħi. Paġna 11. Is-silta li ħanisimgħu issa meħuda mill-ktieb tal-Profeta Eżajja kapitlu 55 tfakkarna dal-profeta jxebbaħ il-kelma ta' Alla max-xita li tinżel mis-sema u ma titlax lura qabel tħalli il-frott fl-art. Propju llum ukoll jum ta' xita u l-Mulej qed jistedinna biex nilqgħu il-kelma tiegħu pax-xita nieżla mis-sema. Yeah.
wasalna fl-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Nilqgħu fostna lil Ġesu ħaj fl-Ewkaristija billi ninżlu għal-kubtejna fil-waqt li nkantaw mal-kor Għati Qima. Wara mument ta' skiet, il-presbiteri jqumu l-wifqa u flimkien jgħidu t-talba tagħhom. Warajhom jqumu l-katekesti preżenti, imbagħad il-persuni konsagrati u imbagħad il-membri tal-aqdiet kollha. Wara kull waħda minn dawn it-talbiet, il-ġema flimkien mal-kor tkanta Tiġi Saltnatek. Nistednukom biex anki mid-djar tagħkom fejn qegħdin issegwu bħalissa titħlu f'atteġġjament ta' qima ta' adorazzjoni lejn Ġesu Ewkaristija li issa qiegħed jinġab propju minn fuq l-altar tas-Santismu Sagrament u jitqiegħed fiċ-ċentru ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Smajna l-kelma tiegħu, smajna l-ispjega ta' din il-kelma mir-raj spiritwali tagħna, dik hija l-preżenza ħajja ta' Ġesu fil-kelma tiegħu, daqstant ieħor u aktar ħajja il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija bil-ġisem u d-demm tiegħu. Quddiem Ġesu sagramentat kif smajna diversi sezzjonijiet tal-Knisja f'Għawdex sejrin jagħmlu it-talba tagħhom f'isimna wkoll aħna wkoll parti minn din il-Knisja waħda ta' Ġesu. Nagħtu qima lil Ġesu fl-Ewkaristija. Xorti kbira għandna bħala Knisja illi Ġesu hu preżenti fostna taħt id-diversi forom. Il-preżenza tal-kelma tiegħu, il-preżenza tiegħu anki f'ħutna, il-foqra, il-preżenza tiegħu ħajja fl-Ewkaristija. Dik il-kelma titlaħħam tassew f'Ġesu li huwa ħaj fostna. Fl-ewwel parti tal-pjan pastorali ħejjejna ruħna għall-istedina ta' din il-kelma illi qed issirilna kontinwament permezz tal-Knisja. Fi żmien tal-Avvent li dalwaqt nibdew sejrin ukoll nħejju ruħna biex nilqgħu din il-kelma fil-misteru tal-Inkarnazzjoni. Il-Presbiteri jagħmlu t-talba tagħhom minn fost il-ġemgħa. Raj tagħna, aħna nberkuk u nroddulek ħajr għall-fiduċja li wrejtna meta saħibtna fis-saċerdozju etern tiegħek. Għatina qalb kalma biex nisimgħuk tkellimna u qalb umli biex nilqgħu kull kelma li tgħidilna. Żommna fidili lejn dak li wetna nhar l-ordinazzjoni li bil-għaqal u kif jixraq naqdu il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelu u fit-tifsir tal-fidi. Tħallinix naqtaw qalbna quddiem id-djufija tagħna jew l-indifferenza tal-bnedmin. Imma imlina bil-ħeġġa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tkun il-qawwa tiegħu u mhux tagħna li tirbaħ il-qlub għalik. Wara t-talba tal-Presbiteri sejrin issa nisimgħu t-talba tal-Katekisti. Wieħed mill-Katekisti fissem il-Katekisti kollha waħda mill-Katekisti tagħmel din it-talba. Mallem tajjeb tagħna. Aħna nadurawk preżenti fl-Ewkaristija u nirringrazzjawk tal-missjoni li tajtna ta' katekisti. Għatina li nożu dejjem aktar il-kelma tiegħek u li nħobbu dejjem aktar lil dawk li jistennew minn għandna id-dawl tiegħek.
Ibad fuqna l-ispiritu tal-erf u l-fema biex narfu nsibu l-kliem u l-modi hekk li jidher li l-aħbar tiegħek hi tassew aħbar tajba. Fakkarna li jisimna u miktub fis-sema hekk li meta ma nirnexxux xorta ma nitilfux il-ferħ u meta nirnexxu nagħtu glorja biss lilek. Iqumu l-persuni konsagrati. Ġesu, għozza waħdanija tagħna, qudiemek nintlew bil-gratitudni għall-imħabba tiegħek u għas-sejħa li għamiltilna biex nikkonsagraw ħajjitna lilek. Ferraħna billi kuljum issemmalna leħnek biex inkomplu mixjin b'qalb ħielsa monija biss bid-teżor tal-ħbiberija miegħek. Atina qalb li taf tażel il-kelma tiegħek mill-qerq tax-xitan u qalb ubbidjenti li tagħmel kull ma tgħidilna int. Seddaqna fl-imħabba tiegħek biex il-komunjoni ta' bejnietna tixhed li kelmtek hi minna hekk li l-ħajja tagħna isservi għal bini tas-saltna tiegħek. Iqumu l-membri tal-aqdiet kollha. Ġesu, Sultan qawwi tagħna, niżuk ħajr għaliex fdejtna u għamiltna quliet il-missier bil-ħasil tal-magħmudija u biż-żerrija tal-kelma tiegħek. Ibqa' iżra l-kelma tiegħek f'qalbna u permezz tagħha kompli qaddisna, farraġna u korreġina. Iftħilna qalbna biex meta tgħidilna dak li ma nifhmux, niftakru li l-ħsibijiet tiegħek mhumiex il-ħsibijiet tagħna u meta tgħidilna xi ħaġa li ma toġobniex, niftakru li jien trid biss il-ġid tagħna. Atina spirtu ta' qawwa u għaqal biex nagħmlu l-għażliet li titlob minna il-kelma tiegħek. Ħalli l-bnedmin jaraw l-imejjel tajba tagħna u jagħtu glorja lill-missier li hu fis-smawiet. Erba' kategoriji fissem il-Knisja kollha, il-Presbiteri, il-Katekisti, il-persuni konsagrati u l-membri tal-Aqdiet għamlu dawn it-talbiet tagħhom fissimna kollha quddiem Ġesu Ewkaristija. Issa ejjew nilqgħu il-barka ta' Ġesu nnifsu inkantaw flimkien l-innu Ewkaristiku dal-misteru.
battilhom il-ħobs mis-sema. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ġesu Ewkaristija, int li inti l-ferħ u l-għena ta' ħajjitna kollha. Għatina il-barka tiegħek, semmana il-kelma tiegħek, dewwaqna il-benna tal-imħabba tiegħek. U kif għalilna l-isqof illum fl-omelija tiegħu nitolbuk sabiex daw kollha li għandhom qalbhom imtaqla isibu fik is-serħan tar-ruħ. Il-kelma tkun għalihom id-duwa fil-ħajja jibsa tagħhom. Birek lill-Knisja f'Għawdex u f'Malta fid-dinja kollha. Grazzi, Sinjur Alla. Aħfir li, Sinjur Alla. Infaħru l-Alla fl-imkien. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wow, imbirek San Ġusepp Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Unet grazzi ħafna li nġbartu l-lejla minkejja l-maltemp. Grazzi mill-qalb li l-kull min organizza il-Kummissjoni Liturġika, Donnazju u l-grupp ta' Madwaru, Pader Daniel, il-seminaristi. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-kor li animana f'dan il-kant. Nirringrazzja lilkom saċerdoti, reliġjużi u lilkom il-koll li joġobkom tiġu biex flimkien niċċelebraw il-kelma tas-Sultan tagħna. Jekk Alla jrejt il-weekend li ġej se jitqassam dan il-librett li jismu Il-Mulej ġej oħorġu l-qoħ. Se jastilkom għal-bulettin. Dan tqassam ukoll is-sena l-oħra fl-Avvent. Però din is-sena nittama li nkunu nafu iktar bih. Tistgħu timxu miegħu permezz ta' meditazzjoni li tistgħu tagħmlu kuljum minn fuqu, meditazzjoni fuq il-kelma tal-Alla. Is-sabiħ ta' dan il-librett tafu x'inhu? Li dan hu magħmul mhux minn saċerdoti
kien hemm xi saċerdoti involut ukoll. Imma magħmul fuq kollox minnkom il-lajċi, magħmul minn grupp ta' lajċi. Allura żgur li marbut mar-realtà tal-ħajja tagħkom. Ukoll l-aħħar avvejs, jekk Alla jrejt minn nhar il-ħadd li ġej il quddiem l-ewwel ħadd tal-Avvent sal-ħadd ta' Pentekoste, ġifieri morna f'Mejju, minn nhar il-ħadd li ġej il quddiem nhar ta' ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija f'Tapinu ser terġa' tibda ssir il-lezzjo divina. Nhar ta' ħadd fis-6:30 Tapinu, kif kien sar is-sena l-oħra. Grazzi ħafna mill-ġdid u l-kumplament tas-serata tajba. Nagħlqu billi nsellmu lill-Verġini Marija bil-kant tal-Magnificat. Inkantaw flimkien. Dan il-kant ta' tifħir lill-Alla mill-fom ta' Omna Marija, il-purċissjoni li fija l-isqof flimkien ma' seminaristi jimxi lura lejn is-sagristija tagħla iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, ċelebrazzjoni tal-kelma ta' Alla illi saret fl-okkażjoni ta' solennità ta' Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu, it-tmiem ta' sena liturġika oħra, hawnhekk fir-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex. Din il-Knisja li laqet ukoll l-ewwel ċelebrazzjoni matul din il-ġimgħa fl-okkażjoni ta' Kristu Re li kienet nhar il-ħamis flimkien mat-tfal kollha miċ-ċentri tad-dottrina. Imbagħad wara dan nhar il-ġimgħa fil-għaxija l-adolescenti jinġabru wkoll fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu għal ċelebrazzjoni għalihom u anki jiż-żgħażagħ kellhom mixja l-bieraħ bil-lejl fl-okkażjoni wkoll tal-festa ta' Kristu Sultan. Smajtu wkoll l-istedina tal-isqof sabiex matul dan iż-żmien tal-Avvent illi se jibda bħallum ġimgħa nagħmlu użu mill-sussidju illi sejjer jitqassam fid-djar kollha ta' Għawdex mal-bullettin. Għal dawk fostkom minn Malta li qegħdin issegwu u tixtiequ tutilizzaw dan il-materjal sabiħ, riflessjonijiet dwar il-kelma tal-Alla, dan tistgħu issibuh ukoll online. Verżjoni tistgħu tniżluha minn fuq il-kompjuter permezz tal-internet kemm fuq il-paġna tal-Facebook ta' Diocesi jittella aktar il-qudiem u anke fuq is-sit laikos.org. Però stedina oħra importanti li jagħmel l-isqof għaż-żmien tal-Avvent hija dik għal-lezzjo divina. Kif tistgħu taraw fuq l-iscreens tagħkom bħalissa, l-lezzjo divina li se titmexxa minn diversi biblisti, saċerdoti u mill-isqof innifsu tibda il-ħadd li ġej l-ewwel ħadd tal-Avvent fis-6:30 ta' filgħaxija fis-Santwarju ta' Pinu. Appuntament li l-Knisja f'Għawdex għax tassew tixtieq tagħti importanza lil kelma ta' Alla sejra żżomm kull nhar ta' ħadd filgħaxija u dawn ikunu mxandra wkoll fuq dawn il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali tad-Dijoċesi ta' Għawdex. Dawk l-avviżi naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Kristu Sultan, Kristu l-Alliem u r-rajtana dak illi isemmalna il-kelma tiegħu ejjew nkunu aħna l-insara fil-Knisja f'Għawdex u f'Malta semmija ta' din il-kelma. Iltqajna hawnhekk illum fil-rotunda tax-Xewkija illi hija dedikata lil San Ġwan il-Battista, dak illi kien tassew profeta bla biża' ta' din il-kelma illi tinfet u tidħol bejn il-ġogi u l-modullun kif tgħidilna littra lill-Lut. Grazzi ħafna, eżis telespettaturi u anki semmija li segwejtuna għal din iċ-ċelebrazzjoni. Aħna nagħtukom appuntament kif diġà semmejt għal bħallum ġimgħa fis-6:30 ta' filgħaxija għal lezzjo divina mis-Santwarju ta' Pinu. Sa dakinhar insellmulkom.